Good evening, Leila Taiba li telespettaturi kolla ta' wan nispera li tinsabu tajbinu palma smajtu waqt din il-ġimgħa jiena mija illu mandi personalità vera ħelu r-reper Malti. Reper Malti, popolari ħafna kulħadd jafu. Naħseb inni fl-ħin darba smajna he's the man u ismu ukoll. Però ħan il-qgħu del waqt qabel xejn tajb li nfakkarkom sabiex titlu fil-paġina tagħna ta' Facebook. Għamlulna like, għamlulna share, tistgħu terpu ħafna rigali u hemmhekk tkun ukoll qed taraw diversi ritratti li jittieħdu minn behind the scenes u anke waqt il-programm. Ħan il-qgħu miegħi ta' x'qed tara hawnhekk karaħ iduru jaqgħad nilqgħu magħna lil Owen Llewellyn. Yo, yo, Shanna, good to see you, good to see you. Have a seat, welcome to my apartment, hey. Kolla sewja. All right, ta, għaddejn, għaddejn. Tajjeb, tajjeb, qed nisimgħu id-diska li għadek kif toħroġ minnu, xogħol hawnhekk. You know bands, but my friends do. Yes, this is juice. Insellu għal Destiny wkoll xejn għax għandek il-Destiny fid-diska wkoll. Eżatt. Tajjeb, jiena vera toġobni, din id-dista għandha vibe, għandha vibe vera cool. Kul ħafna. Għandha xejjek fresh, ma trends li jmorru bħalissa naf kif. Ekku, u apparti minn hekk qed naraw ukoll il-Destiny qisu mill-lenti oħra wkoll għax anke jħarġa daqsxejn mill-comfort zone. Ekku, eżatt, eżatt, u pixxejta biex tkun barra mill-comfort zone u daħlet fil-biċċa tar-rep hekk u ġbit għall-ħaġa fil-verda. Eżatt, jiena naħseb ikkumplementajtu li xulxi vera vera tajjeb jien. Well done, għajtu dan, irdu nisimgħu aktar sewwa minn għandkom. Mela, mela, mela. Proset, proset. Isma u min, jina mel daqxin ta' riċerka dwarek, sewa. U per eżempju, ti vera ma kontx nimmaġinan, inti vera top tikol. Ħafna. Iwa, iwa, dik, stanajt kważi għandi għaddik xina l-kel. Ma ħax nimxi bl-istonku, ksar jinkollu rritni. Proset, anticipani, għax li għaluli li jowin, għajne ħakbar minn zaqqu. Sewa, ġifinek tmurġo restorant, ma tordnax ġast plat wieħed jew tnejn, imma jkun irid iħarbex daqsxejn fil-menu tagħhom, vera u vera. Libu l-aktar ikelek, favorit tiegħek li tħobb? Nista' ngħid bħalissa l-iktar ikelli nħobb is-sushi. Hands down. Kemm inħobbu, jien ukoll. Mhux sushi biss anke Asian cuisine hekk għandhom ċertu affarijiet. Fil-fattek nħobb daqsxejn varjetà hawnhekk taf kif. U kif qed nitkellmu dwar l-Asian cuisine eċċetra, l-issa jkun il-koriander tħobbu? Ejja, ta'. Ejja, qbilt ma wieħed fl-aħħar għax kull min nitkellem, kull ma min nitkellem, kulħadd ma jħobbx il-koriander. Lej, literalment ma jdeqni xejn, u nieħu kollox kollox. Kollox tiekol. Assolutament kollox. Tajjeb. U fil-għodu sieħ meta l-għodu kif ħassejtek biex tqum? Alright, ta', mhux ħażina, mhux dejjem inqum tajjeb biex nkun onest, imma għandi matul il-ġimgħa nqum daqsxejn kmieni hekk ma sewa dan fil-għodu. Sewa, sewa. Nqum daqsxejn għandi nofsi għat tlet kwarti biex niġi ftit. Ejja, għallu dik, minn tix morning person, bħalma rajtu vera. Għamma niprofa kemm jista' jkun matul il-ġimgħa jkolli 4-5 nqum kmieni, taf kif? Mhux hekk, mhux hekk. Inqassam minn ftit. Eżatt, inqasmu minn qasmu. Bad waħda żad lita ta' nofsinha. Il-ħanina bħala. Insomma, fehm naħseb li xi darba wara kulħadd ġieli jagħmilha wkoll. Mhux hekk. Ekku. Isma' jiena sirt naf ukoll inti vera tħobb l-astronomija u l-aljeni. Kemm ma nimmaġinax. Min fejn? Naf minn Alex. Issa, tiksif li xi sors minn issa. Iju, iju, naqra obsessed bil-affarijiet tal-ispazju bħal iktar aliens u għannu naki u affarijiet li conspiracy theories u affarijiet. Ġifieri inti wieħed minn dawk li toqgħod tara pereżempju dokumentari, eċetera, eċetera, temmen li jeżistu l-UFOs? Iju, ta' Jiena ma nafx. Ma nafx. Ġieli rajt xi wieħed ħanibdew minn. Le, qatt ma rajt wieħed. Nispera. Jiena ma nafx, għandi daqsxejn id-dubji tiegħi dwar għax ma nafx nemmen li jeżistu forsi oġġetti fl-arja li jistgħu jkunu mhux spjegabbli imma li hemm ħajja x'imkien ieħor ma nafx. Ma nafx. Forsi trid tikkonvinċini inti? Nisa immaġina kemm hu kbir l-universu, ġifieri biex aħna farka fl-ammont li għaw, disidu mażna kemm għaw possibilità ta' ħajja. Ekku, ekku, veru, veru. Jina sirt nafu kol dwarek l-ewel gig li għat kellek inti. Kemm kellek zmin? 8 snin. Għaj, dinna, di storja vera ħelwa, għaj, għankun nafu l-ewel gig ta' Owen Llewellyn. Fej sar, u kif? L-ewel darba li lajt actual money, lajt il-flus mill-kant. Kont għadni laqqas naf il-rida karriera, tifem kont għadni zaħt minn snin. U konna ġo post, ġo bocċi klab u kienem turist. U jien kont inkanta diska ta' film, Tenacious D, kont qed niżajr. U ta' qalli kif tafa? U ommi qalt dok kif fissat fi fuq diski.
بديت الدا وبدا يجالني كانتا وكل ديسك بديت نجي شليلي نجي شليلي وبقيت نعمل امويك وكل البود بالفلوس هيك قالوني لي يا قالوني جبنا من هناك ديت توري من الاول شوقت يا دور الموزيك مبطن دونايت بيع في الفرده في الفوتور عشان بطلت فيك تجي للدرب لقيت الفلوس ازبين ازات ازات وانت ما توقعت من الموزيكا وين قالوني انك دار اللي كين كله وديت راب بس تسمع لا تا نسمع هفنا موزيكا ديفرنتي جانرز نسمع هفنا اندي هفنا بوب روك لكتر الدار سن امي فانتا روك وكل سو هفنا درابي نسمع السبيكر اوزي اوزبورن جفيري مش ريلاكس روك مش لوتيريتيف روك هيفي روك ومجينا وديجا سبلودو تاش فرا كن كل فوق تيالي تشاقلا ويسمع الروك الدار مالا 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 اسمع سهروا ريتا المامي وكل تانسلوا عليها فرا هلوة المامي فرا هلوة Jien smajtu koll meta kont żgħir gustu, skont kważi ħabbat id-dar inti. Dan is-sorsi qed iżżawni. Mela żomm daqsxejn, ħa nafżaw it-tfal li qed jarawna bħalissa. Ifhem, ma naħsibx li bħalissa hawn il-ħin biex imorru jorqdu m'għandix idea, se saħat m'għandix tfal. Skont ara daqsxejn telefuni tfal. Do not try this at home. Sewwa jekk hemm dun iżbujilhom hawn taħt hekk ara, do not try this at home. Għajdinna daqsxejn hawn, għajdinna fil-ġara. Mela, dak kont għad niżajrek dejjem mischievi sirit infittex u hekk kif jorqdu inqgħod inqellef l-affarijiet tagħhom u sibt suffarell tal-festi u mal-ewwel kont naf x'inhu x'irrid nagħmel bih dajjen, alla konsidrajt xejn. U battu xalt il-koker u qabbad da soffar il-ġoddar u qabbad jgħamil storbju kbir. Tajp li najdu li kulħadd kien rieqed. Kulħadd rieqed. Kulħadd kien rieqed dak il-ħin. Storbju kbir u ħafna duħan ġoddar u ma kienx hemm twieqi miftuħin u hekk kien hemm ġifieri. U jien qbad nipanikja ta' tifel mort niġri qajjem t-loħti u hekk dik qabdet tibża kif rat ħafna duħan u tattit taħt il-kwilt. U jiena bil-panik ma konx naf fejn ħanit fih u kif ħanit fih, battu fajtu ġol kwil toħti. Ġifieri kienna saqraw daqsxejn biex nitfu xi ħaġa li taqbad tfajnija taħt il-kwil. L-għar ħaġa possibbli ja minn hawn. Possibbli. U ġiet li tagħmel qamet għommi tfittxna ġo daħna ma sa starana dik it-tippanikja li nħarqet id-dar. Konti mqareb ta' kont żgħir jew? Iwa ta'. Konti mqareb hekk qaluni fil-fatt. Imma x'taq tismagħha minn fommok, x'taq tisma' lil face, mom. Yes, whatever. Whatever. Tajba, tajba. Tibqa' tissemma' msomma' din l-istorja. Tibqa' tissemma'. U intu waħdok għandkom bond vera sabiħa flimkien, insellu għal dona wkoll. Fil-fatt ħobbu tagħmlu koll l-aċċenti tal-films. Għamilni xi waħda hawn. Indunajt li ġeġa ġeġa kif għad fuqti. Jien naf bil-Jamaican. Ajna għin mi għek jibbon demen, we black you don't know me, brother. Wallo. Għadin, mura mela għedi. Ejja, si bli saħġ uħra mela mara parti Jamaican. X'nistgħu namlu? Excuse me, sir, your board has arrived. Fidi, mela zomba xa bekkina daċin ta' riklam, siħbi. Ok, indunajna, l-minet jgħamil tal-Indjani, sewa tal-Indjani. Tajjeb, tinqala l-accenti, tinqala. Isma, għandu l-law l-għal n-nija, jħabru għal-waqfa qasira ta' riklami, għandi għatfada li ħafna ktar affarijiet xi ngħid miegħu u wkoll ovvjament la ġibtu hawnhekk irid jirrepja li biċċa mhux hekk. Mela ftit ieħor ma nikol onko ikompli. L-ewwel qed niskopru ħafna aktar affarijiet illi qaluli n-nies fuqu u mhux hu qalhom li fuqu. U s'issa smajna l-istorja tas-suffarell di waħda tinkiteb kienet hawn hemm, tinkiteb tas-suffarell. Lil qaluli wkoll inti romantiku. Yes. Eh? How nice. Ma kont nafa di jiena tidherek tough guy. Jaż ma nisalvaċċu hekk jiena. Vera, vera. Vera romantiku għal. Imma mir-romantiċiżmu fi. Kollox għandu l-ħinti għaw se. Ekku, naqbel, naqbel, naqbel. Però mbagħad lil mama taqla la daqsxejn imbarazz ukoll, eh? Fi kollox għalulek fuq hija wek. Issa jiena ma nafx forsi jekk intix minħabba l-inti vanitus, jista' jkun toqgħod tipprova tbiddel ħafna flokijiet differenti. Iwa, divizzju ma nażilx outfits pjanati, bħal pereżempju qabel ma ġejt issa tliet kwarti qabel kont qed nara x'ħan il-bes ġifieri ma għax fina pjana. Taqsek malajri ġifieri, jisek jiena. Mbagħad naftaħ il-kaġa tal-ġuli li nara x'ħan għamel u daw u nipprova norganizza.
Esatto, esatto. Ma quando sta malaira, allora non ha le colla scigiri, un po' di slame d'aro e se camera con la flocchetta. Ma c'è qua, ma con scritta saltarta, allora ha le colla scigiri, ne come tamen scegli posto, ma tu mi schegni al mamberita. Udwar xar, e come? Nina vera narra gvani tu sve jitko li xar? Io, ta, ma jit dipende, għax, essa sebtlu, esu, kifen edu li ma tanġu kolli għalfejn uħsi, bu għabel kont kolni sprej u għaffari. Sewa, sewa. Sewa, sewa. Tara ġbin, tara da se, kuj iġi f-postu. Ma danċi għad sew biex najle għet nara għammom. Kuj iġi f-postu. Ok. O mela, lele tajjeb jgħad, tajjeb ħafna. Isma, artist li vera joġba, komin li jek, li you look up to him or to her? Hemm ħafna artisti li jinspirawni, imma bħalissa jgħad, nammira ħafna l-Post Malone. Il-laħwa kemm joġobni. Vera joġobni. Style of music u passion u kemm ma jdaqx jaqbes minn ġanra l-oħra, xu artist, mhux just kantant tal-pop jew R&B jew whatever. Ekku. He just crosses the bridge to every genre li jaża biha ħafna f'artist. Ekku, jien anka l-look tiegħu u l-mod ta' kif jagħmel ix-shows tiegħu vera narhom partikolari ħafna. Yes, he stands out u jaf xi jagħmel biex ikun differenti minn kulħadd. Ekku. Għak jenna xielu. Eti, ftit ta' zmenilu, għowin, I mean, sparajt fil-popolarita' għabel kont għowin li ħat ma jafet fil-verita' un bat fdaqa wahda, kull ħat miġnun fuq għowin, minn jaf kem kienem tfajlit, għattaw xara, me għara l-bibta d-dar, ma nafx, ma nafx, għat nassumi. Kif ħattajk din il-ħagġa li f'daqqa waħda ma tista' twuri mkien qed tispiċċa kullu ħadd jgħidlek isma' kantanna biċċa rrepja biċċa. Ifhimni, naqra stramba l-ħaġa għax minnu kont żgħir u kont passionate ħafna fuq il-mużika, isu once li ddeċidejt dejjem kont qed nimxi lejn dik id-direzzjoni biex issir hekk il-ħaġa, imma ma kontx naħseb illi vera ħatasal it-tifhem, speċjalment Malta, literalment kienet kważi impossibbli fajnejja li ssir speċi ta' celebrity jew persuna magħrufa li n-nies tifhem. Imma kif ġilek s-fekter u għek u ġiet tiġrek, bat nemmen bil-manifestation illi rridum manifesta xaħġa u taħseb fija daily u taħdem fuq u tamil progress step by step by step. Anything can happen, titfa ġiħri dedication fija. Bdejt nemmen f'daw l-affarijiet u bat niprovu u bqabdu jġru iktar affarijiet wara ġifieri tarġa l-fuq dejjem niprogressaw iktar viċin li l-ħolma tal-mużika li nimraħ barra, tifhem? Mela, mela, bla dubju, bla dubju. U għandek xi sigrit ta' x'tagħmel pereżempju qabel ma titla' fuq palk jew qabel ma tagħmel xi performance pereżempju? Ifhem, xorta għadu jaqbadni ċertu anxiety qabel dak il-ftit sekondi ta' qabel ma tibda l-performance. Tifhem, tik naqra hekk li. Imma ma tantx għandi remedies li nagħmel ħlif li nżomm minn nifs biex nipprova nikkalma. Speċi nipprova nimla daqsxejn ħalli jkolli ma naqtax nifsi l-ewwel nagħmel breathing exercise żgħira ma meta jkolli naqra dik l-anxiety nżomm minn nifs. Ejwa, għabadni. Uġiħ ta' zaħi, għabadni. Kolla xa t-insħiru naf, għu kollox, kollox. Il-proġetti għal-futur, għawin, xbiħsib na naraw minn għandek. Bħalissa qed niffinalizza l-aħħar step ta' l-album, għan uħroġ it-tieni album, Out of the Darkness. Qed niffinalizza l-artwork u hekk ħajħorġu fuq social media dal-waqt. U ovvjament b'dan l-album għandu viżjoni daqsxejn ikbar x'hemm album ieħor wara illi huma intertwined. U bihom se nitla LA u għandi kuntatt partikolari li sejjejni biex inkun nista' nagħmel releases ikbar fuq platforms ikbar u daqsxejn iktar. Wow. Proset, ovvjament nawgurawlek minn qalbna jalla naraw kelle u jalla ma tantx naraw kaw Malta ma nkomplu naraw ħafna aktar barra minn Malta. Assumi li dik hija xewqa tiegħek ukoll. Mhux hekk, mhux hekk, ekku, ekku. Owen, grazzi ħafna tal-li naqgħod miegħek, jien nispera li ħadd gost, aħna vera ħadna gost miegħek, kemm għadda malajr il-ħin u fejn. Ejwa, vera. L-ewwel, mill-ewwel għadda. Għandi daqsxejn rigali għalik u bħala ringrazzjament li inti ġejt hawnhekk iżżurna. Ola Chocolate and Vanilla Cereal, grazzi għal Poland Waters. Ser intik ukoll ktieb mingħand Horizons, għandek pjanta grazzi għall Innovative Greens u għandek ukoll selezzjoni ta' fwejjaħ tad-ditta Christian Blank grazzi għal Poland Waters. U din il-ġimgħa ġewwa illum għandek jew Silver by Christian Blank jew inkella il-Boulevard Parisien by Christian Blank. Li waħda tixtieq? Issa di ovvjament ma jkunux xamme, wasa, wadda meri, skont il-packaging. Ħana għazel il-silver. Ħata għazel il-silver, u s-silver ija tijak. Grazzi ħafna għawin, ħani tolbok tibqa mijaj sabiex nala il-program. Ovvjament,
Ringrazzjamenti personali, grazzi ħafna għal xari l-Hair by John Nakazzo Party, grazzi wkoll lil-Liz minn Bet Wellness Studio għal-kura ta' wiċċi bi prodotti Dermalogica, grazzi lil-Xikmet, Makeup Factory by Diane Nikilic, grazzi wkoll il-Vigo Menswear għal-ħwejjet u l-Teżor għal-ġojjellerija tiegħi. Jiena dak kien kollox għalissa minn għandi nisperaw illi ħadtu gost bil-programm tal-lum u narakom darb'oħra. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna. Ciao ciao. Dan il-program ġim wassal lilkom minn